Fil-jiem li ġejjin se jkunu jinfetħu skemi ġodda favur investimenti għal enerġija rinnovabbli. Dan tħabbaret li ta' filgħaxija fil-Parlament kif intemm it-tieni qari dwar l-abbozz li jitrattalat dwar il-protezzjoni tal-ambjent mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli. Fil-fatt il-Ministru Dalli rrimarkat kif il-Gvern se jkun qed inieti dawn l-iskemi sabiex inċentiva negozju u investituri biex jiżviluppaw sistemi ta' enerġija rinnovabbli f'pajjiżna. Nista' nħabbar ukoll li fi ftit tal-jiem oħra se nniedu skemi ġodda ta' investiment f'aktar sistemi ta' enerġija rinnovabbli għan negozji u investituri f'Malta. Dan l-abbozz għadda mit-tieni qari u se jkun qed jgħaddi għal stadju ta' kumitat propju jum wara li l-Parlament ukoll ikkonkluda t-tieni qari dwar l-abbozz ta' liġi fuq azzjoni dwar il-klima li permess tiegħu se tkun qed titwaqqaf l-awtorità tibdil fil-klima. Fil-fatt il-Ministru Mirjam Dalli rrimarkat kif mal-mument li dawn iż-żewġ abbozzi ta' liġijiet jgħaddu mill-Parlament, l-awtorità l-ġdida tkun tista' tittellaq b'mod spedit hekk kif anke l-preparamenti brabta ma' twaqqif tagħha huma lesti. Dwar l-awtorità tibdil fil-klima l-Ministru Mirjam Dalli sostniet li lan tagħha mhux biss li taħdem favur it-tnaqqis tal-emissjonijiet serra, iżda li tixpruna inċentivi li jinkoraġġixxu stil ta' ħajja aktar san, inċentivi favur djar sostenibbli u finalment inċentivi ambjentali li jaqdu l-komunitajiet. Intant il-Ministru fakret fil-ħidma tal-Gvern li waslet biex fost oħrajn minn kapaċità ta' ġenerazzjoni ta' 10 megawatts minn enerġija rinnovabbli fl-2012, illum pajjiżna jiġġenera aktar minn 230 megawatt minn enerġija rinnovabbli. Fakret ukoll kif l-2023 kienet sena rekord f'dak li għandu x'jaqsam l-immaniġġjar tal-iskart. Sena li għaddiet kienet sena rekord għal waste serve, l-aħjar waħda f'dawn l-aħħar 20 sena. U minkejja li kellna waħda mill-ogħla rati ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, irnexxielna naqsu l-iskart li jispiċċa fil-landfills. Filwaqt li lħaqna livell rekord ta' skart li jiġi riċiklat u anki ta' skart organiku li mbagħad jinbidel f'enerġija nadifa.